matul il-ħajja tiegħu fuq l-art, Ġesu sejjaħ 12 madwaru. Dawk li l-lum insibuhom bħala apostli. Aħna konna djemmi, u ġifiri, konna nejnuħ ma ta' jkellem xie folla u fl-istess ħini tal-muminant. L-ewwel fostna kien Ximun Pietru, li kien qisu jirrappreżentana. Pietru kien sajjid tajjeb, kien mill-Galilea. Kienet taqbiżlu ta', imma mbagħad kellu qalbu tajba wiesa'. Kif qatt stajt nifmu? Għamilt lejl sieħ intella u nniżel ix-xbieki, aqqas ħu ta' mġidma mar nexxiel intella. Malli tfajna l-ġewwa, ġieda u qalli erġa' tfa' x-xbieki, qatlunt lilha ħadd għallem. Hemmhekk kien, lejl sieħ laqgħa x-xewka maqbad. Mbagħad kif għamilt kif qalli hu, ix-xbieki kuna se jinqasmu bil-ħut. Is-sajt li rid Ġesu minn Pietru ma kienx dak is-sajt għalkemm attaħajtu fuq id-dajsa xorta mexa warajh. Ġesu ġabar madwaru nies differenti. Minn sajjieda sa pubblikan. Il-pubblikani kienu nies li tradew proprju l-Udi, saru ħbieb mur-Rumani minn taħt u kienu jiġbru t-taxxi. Matteo kienu wieħed minnhom u Pietru ma tantx ħagos tbieħ. Marittux maħna, nammetti, jimma l-art taqbiżli. Marriċ nitħallat miegħu. U Ġesu mhux tal-liek, tal-irtu mur jkoll għandu wkoll. Ġesu qalbinna l-liġi ta' Mosetta taħt fuq. Għajna l-għajn u sinna l-sinna kienet tajt, iżda Ġesu qalinna ħobbu l-xurxin bħal ma ħabbejtkom jien. Ftit ġrani tqabel salbu l-Ġesu, aħna konna nafu li ser jinqala l-inkwiet. Pietru qallu lill-mulej biex ma jmurx Ġerusalemm. Però it-tweġiba ta' Ġesu moġbitu xejn il-Pietru. Ħasadni, għalli jitlaqja xitan, għat ma stennejta minnu li għajt li jekk? L-izbaħ frażijiet dwar Ġesu fil-Vanġeli jagħmilhom Pietru. Bdew jituqna xi dixxibli u qabeż Ġesu, kalm għalinna tridu tmorru intom ukoll. Aħna skitna mblajna ġifier qasadna kelma. Qabeż Pietru qallu għand min trid nammorru. Int għandek il-kliem tal-ħajda dejjem. Darba Ġesu staqsiena intom min tgħidu li jien. U qabeż Pietru u qallu inti l-Messija bin għandna l-ħaj. L-imallem qallu ħin jint Ximun bin Ġona fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. Lil Pietru Ġesu taħlim fitaħ ta' smewiet. Minkejja li ċaħdu. Meta Ġesu ħabrilna li sejmur u sejmur waħdu, prant qabeż Pietru u qallu jien sar inkun miegħek, anke ħajti nagħti għalik. Ġesu f'dak il-lejl wieġeb il-Pietru, qallu s-serduq ma jkunx idden qabel int tkun ġoġħatni tliet darbiet. U hekk kien, sakemm Ġesu jidher quddiem is-Sanedrin, Pietru jibqa' jsegwi minn barra. U n-nies ma tħallex bi kwietu. Bdew jgħidu ħafna affarijiet, bdew jgħidu li profeta falz, li ħajsalbuh. Mbagħad għarfuni, qalu li kont miegħu. U ma kellix għażla oħra, kelli nixħdu, għal darba tnejn anke tlieta. Tagħmel xi ħaġa li tkun mur kontra dak li temmen fija minħabba l-biża, iżda fil-qiegħda qalbek xorta għandek l-istess twemmin. Jiġifieri inti f'dak il-każ qed titradixxi l-verità li temmen fija meta inti tibża. Meta nħarsu lej Pietru naraw raġel illi itradixxa l-verità tiegħu innifsu f'hemm ilu, jiġifieri meta qal le ma nafux, itradixxa lilu nnifsu b'dak illi għamel. Però fil-verità huwa baqa l-lealtà tiegħu lejn Ġesu Kristu, infatti mbagħad iddispjaċi ħafna u parti mill-uġieħ li kellu Pietru dak l-uġieħ u l-biki li bekka bikja tajba, għaliex itradixxa anke l-verità tiegħu innifsu apparti li tradixxa wkoll Ġesu Kristu. Mbagħad xerrajthom ħerġin bih ta' naħarsa ta' ħniena. Ftakarx kien qalla qabel. Tliet ċaħdiet ta' Pietru. Tliet ċaħdiet li tpattew bit-tliet dikjarazzjonijiet ta' mħabba.
ساسيني انت خبني قلت له مولاي انهبك انهبك انتاف لنهبك